Edin noqorbu li Selman Welta, dil-ġima ħanerġun kunu edin għaw biftit ideja toħra għal dawn il-festi li ġejjin. Propjament għal-festa wahda għal-lisax, l-oħrajn insumu vera. Ekku, ekku. Jena minna ħatija għandkom starter dil-darba, għandkom l-spaghetti bit-salsa illi fijom sejjar t-chicken meatballs. Umbat intiman għal-main course? Ideali għal-klinku ġurna, ma specialment għal-Sunday lunch għanna il-lamb ċenk b'naqra mashed potato, għanna l-kale u għanna dik is-sos hemmhekk bil-red currant jelly. Jena mort fuq trid sempliċi ta' tipo ta' gatow hemmhekk ta' ċikkulata, il-krema magħmula bil-condens milk il-ħalib tal-bott maqut, però gluten free riċetta. Ħajjeb, u jiena hawnhekk għandi dil-bejta iċ-ċoklet nes bil-cornflakes, chocolate eggs, ideali għal Easter Sunday għal matte. Għal-ġim oħra ħanerġgħu nkunu għaw, dil-ġim għaw ħankunu nerġgħu, Manuela. Ekku, ekku.